L-imħallef Edwina Grima konfermat sentenza tal-ewwel qorti u ċaħdet l-appell li ressqu l-eks Ministru Konrad Mizzi, il-Ministru Edward Cicluna u l-Ministru Autosospiż Chris Cardona biex ma tinfetaħx inkjesta kriminali dwarhom u dwar il-ftehim rigward it-trasferiment ta' 3 sptarijiet pubbliċi lil Vitals Global Healthcare. L-inkjesta kienet intalbet mill-Organizzazzjoni Repubblika biex ikun magħruf jekk Cicluna, Cardona u Mizzi flimkien ma' Ivan Vassallo, direttur maniġerjali u sit tal-kumpanija Technoline, tawx vantaġġ lil grupp ta' investituri wara l-VGH waqt il-proċess ta' nażla. Il-Maġistrat Claire Stafrace Zammit kienet laqat it-talba f'Lulju li għadda fejn qalet li l-ġurnaliżmu investigattiv għandu jingħata widen għax dak li fuqu se tkun qed tindaga l-inkjesta kien iżvelat mill-medja u kien għalhekk jixraq li tinfetaħ inkjesta biex tkun magħrufa il-verità kollha. F'Ottubru li għadda l-imħallef Giovanni Grixti biddel id-deċiżjoni tal-Maġistrat Stafrace Zammit iżda l-imħallef Grima tat raġun lir-Repubblika u qatata li hemm bażi biex l-inkjesta issir. L-ewwel imħallef Consuelo Sherry Herrera stjeniet milli tisma' l-appell minħabba l-fatt li huwa il-Ministru José Herrera, membru tal-Kabinett tal-Gvern. L-imħallef Aaron Buġejja wkoll għażel li astjeni minħabba l-każ fuq il-metodu ta' kif jinħattru l-ġudikanti, każ li bħalissa jinsab quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja.